Il-ħadd, is-seba' ta' filgħaxija, il-Papa Franġisku ħalli pajjiżna wara żjara ta' jumejn u jħalli pajjiżna permezz ta' titjira diretta tal-Ermolta lejn Ruma. Il-kap tal-Knisja Kattolika qabad titjira tal-Ermalta minn Malta sal-ajruport ta' Fiumicino f'Ruma. Kif wasal fil-mitjar Malti, il-Papa Franġisku kellu laqgħa tal-aħħar flimkien mal-President ta' Malta George Vella. Preżenti wkoll kien hemm Mart il-President is-Sinjura Mirjam Vella. Il-Papa ngħata s-salut tal-aħħar mill-Forzi Armati ta' Malta fuq ir-runway tal-ajruport fejn indaq l-innu tal-Vatikan u dak Malti. Preżenti wkoll kien hemm il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien ma' martu Dr. Lydia Bela u bintom Georgia May, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċ Ian Borch, il-Kardinal Malti Mario Grech, l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u n-Nunzju Apostoliku Monsinjur Alessandro Derrico. Il-Papa der kuntent biżjara u fl-aħħar ħareġ ixejjer mill-biba tal-ajruplan. Il-Papa Franġisku qabad it-titjira tal-Ermalta KM4282, numru li ntażel biskop hekk kif jissimbolizza t-tieni vers ta' 28 kapitlu tal-Apostli. L-ajruplan għal Fiumicino li juża s-suċċessur ta' San Pietru kien imtajjer mill-Kaptan Peter Mifsud, il-Kaptan Frank Sherry u l-Kaptan Karen Sant. L-ekwipaġġ tat-titjira kien immexxi minn Louis El-Kawki, filwaqt li l-membri tal-ekwipaġġ kienu Evan Kutajjar, Michel Gatt, Yvette Merċieqa, Janika De Bono, Gloria Mifsud u Mary Mifsud.